Aħbarijiet xejn sbieħ fil-ġurnata tal-milied f'dak li għandu x'jaqsam mas-sitwazzjoni tal-coronavirus f'pajjiżna. Dan kif fl-aħħar aġġornament fuq Facebook l-awtoritajiet ħabbru li fl-aħħar 24 siegħa bil-COVID-19 tilef ħajtu raġel ta' 40 sena biex bekk issa l-pandemija ħadet total ta' 474 ħajja. Din l-aħbar kera tasal ukoll fl-istess jum li pajjiżna reġa' irreġistra aktar minn 900 każ ġdid tal-virus. Din id-darba 917 il-każ. Dan fil-waqt li fl-aħħar sigħat fiqu 96 persuna biex bekk il-każi attivi jisetelaw għal 5289. Il-persuni li qed jingħataw kura fl-isptar minħabba komplikazzjonijiet bis-sintomi fl-aħħar sigħat naqsu minn 70 għal 68. Dan fil-waqt li ħarġet persuna mill-ITU biex issa fit-taqsima tal-kura intensiva hemm rikoverati 4 persuni. Fl-aħħar sigħat ingħataw madwar 2000 doża tal-booster tal-vaċċin.